Waqt business breakfast imtella minn The Malta Business Weekly, il-kap tal-oppożizzjoni Simon Busuttil għażel li jikkritika l-pjan tal-gvern fil-qasam tal-enerġija. Dan minflok ma wieġeb b'mod konkret il-mistoqsija li ddominat fost in-negozjanti preżenti. X'inhi il-pożizzjoni tal-Partit Nazzjonalista fil-qasam tal-enerġija? Għal darb'oħra, Simon Busuttil kritika l-investiment ta' Shanghai Electric fl-Enemalta, investiment ta' 320 miljun euro li salva din il-kumpanija u l-akbar investiment barrani dirett li qatt ra pajjiżna. Simon Busuttil prova jnissel ukoll dubju dwar ir-roħs ta' 25% fil-kontijiet għan-negozji li se jidħol fis-seħħ fit-tmiem dan ix-xahar. Qal li ma jafx dan minn fejn se jkun iffinanzjat. Madankollu, meta kien mistoqsi biex jgħid il-viżjoni tal-Partit Nazzjonalista fil-qasam tal-enerġija, Simon Busuttil qal li l-pjan jiddependi ħafna minn x'jagħmel il-gvern preżenti. Żied jgħid li għalhekk mhux qiegħed f'pożizzjoni biex jispjega dwar se jagħmel f'dan il-qasam fil-ġejjieni. Mistoqsi dwar il-viżjoni tiegħu dwar il-prezzijiet tal-fuel, hawnhekk Busuttil reġa' wera li hu kontra l-istabilità fil-prezzijiet. U ftaħar li fi żmien gvern nazzjonalista il-prezz kien jilgħab skont is-suq internazzjonali.